Fl-aħħar jimspikkaw l-ilmenti tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fgħawdex u tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija dwar l-inkonvjenjent li qed joħloq ix-xogħol fit-toroq Fgħawdex u appellaw biex ix-xogħol jitlesta sa qabel is-sajf. B'reazzjoni għal dawn l-ilmenti, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi f'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista filwaqt li rikonoxxa dan l-inkonvjenjent appella lill-Ghawdxin biex jieħdu ftit aktar paċenzja. Però mill-banda l-oħra ngħidilhom isma' ħudu ftit iktar paċenzja. Fl-istess waqt naqas li jgħid meta dawn ix-xogħlijiet se jkunu qed jitlestew li hu żgur huwa li l-Ghawdxin se jkollhom jibqgħu jieħdu paċenzja sa tmiem Lulju, skont dak li kien qal il-Ministru Ostingat fl-laqgħa li kellu mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Restoranti. Dawn ix-xogħlijiet li l-hom ix-xhur joħolqu inkonvenjent lill-Ghawdxin fl-aħħar jiem fit-triq ir-Repubblika taffew temporanjament meta ingħata ftit tarmak ta' malajr biex ikun jista' jgħaddi l-Prim Ministru u l-Ministri għal laqgħa tal-Gabinett li saret fil-Ministeru ta' Għawdex. Sa dan it-tant Lawrence Gonzi fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista reġa' appella biex jifqu l-attakki personali, fl-istess waqt tajjar il-Partit Laburista bil-politika tal-kamla. U l-partit magħruf bħala l-Malta Labour Party, l-antik li huwa mimli politika tal-kamla. Anke s-soċjalisti fl-Ewropa kienu suġġett tat-tajjir ta' Lawrence Gonzi u dan għaliex l-istess bħal Partit Laburista Malti qed jipproponu garanzija żgħażagħ ta' edukazzjoni, taħriġ jew xogħol. Hija soluzzjoni li daw ivvintaw għaċ-ċirkostanzi tal-Ewropa f'pajjiżi differenti u tipikament ta' soċjalisti li huma li ma jitalmu qatt daw. Lawrence Gonzi konferma li l-proposta tal-Partit Laburista ta' garanzija ta' edukazzjoni, taħriġ jew xogħol għaż-żgħażagħ hija inizjattiva fuq bażi Ewropea. Għamilt xi ħaġa sempliċi jien, mort fuq l-internet u bdejt infittex. U xi skoprejt? Skoprejt illi til-famuża garanzija mhijiex ta' Muscat u mhijiex tal-Partit Laburista Malti. Dina ħarġu biha il-Partit Soċjalista Ewropew.